Ilmulej magħkom. Il-bidu tal-Evanġelju skont San Mark. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu, l-Iben ta' Alla. Bħalma hu miktub fil-ktieb ta' Eżajija l-Profeta. Ara, jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejjit rieqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej. Idrittaw il-modijiet tiegħu. Hekk ġwanni der jammet fid-deżert u jxandar ma' mudija tandiema għal maħfra ta' nubiet. U kienet mur għandu l-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm jitgħamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jistqarru tnubietha. Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel beħżiem tal-ġilt madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u wasel salvaġġ. U kien xandar jgħid ġej warajja minnu aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa quddiem u nħoll il-fieli tal-qorq tiegħu. Jien nammitkom bl-ilma. Iżdu jammitkom bl-Ispirtu Santu. Din hija l-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu meħtiejna. Ħbib tiegħi kif diġà anke tkellimna bħallunt minn tiegħi matul din is-sanabi aħna ħankunu qegħdin propju nimmeditaw u nitkellmu fuq il-messaġġ li l-Ispirtu Qaddis ta' Alla ried jagħtina permezz tal-Evanġelju ta' San Mark. San Mark l-ewwel wieħed fost il-Vanġeli li għandna bil-Grek. U għalhekk ma jistax ikun li nibda nitkellem fuq il-personaġġ ta' Ġwanni l-Battista li huwa l-personaġġ li jiftaħ kull Evanġelu li aħna għandna. Il-bxara t-tajba ta' Kristu Ġesu hija dejjem miftuħa bil-personaġġ ta' Ġwanni l-Battista qabel ma nagħmel ħsieb qasir propju fuq is-sentenza ta' introduzzjoni li jtina San Mark. Is-sentenza ta' introduzzjoni il-bidu tal-Evanġelu ta' Ġesu Kristu l-Iben ta' Alla. Dik kienet l-istqarrija ta' fidi tal-komunità ta' Marku, tal-Knisja ta' Marku, tal-insara ta' Marku li kienu ta' San Mark, li kienu jiltaqgħu flimkien, ħalli jgħixu flimkien, ħalli jaqsmu l-kelma tal-Alla, ħalli jaqsmu l-Ewkaristija. Il-bidu, ħalli joħodna propju fl-ewwel ktieb tal-Ġenesi, li jgħid fil-bidu kienet fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art. Fil-bidu meta ma kien għad hemm xejn. Fil-bidu meta kien jgħix Alla waħdu. Meta Alla fl-imħabba kbira tiegħu ħad dik id-deċiżjoni biex nitkellmu ta' bnedmin milli aħna. Li jaqsam propju l-imħabba tiegħu mal-ħolqien tiegħu. Ma tantx interessana mhux xogħol il-Knisja, mhux xogħol it-teoloġija li tgħid kif sar il-ħolqien. Jekkux permess ta' koppja, jekkux permess tal-Big Ben, jekkux permess tal-evoluzzjoni. Dak mhux fl-interess tagħna. Ħaġa waħdu huwa fl-interess tagħna. Ħaġa waħda hija r-revelazzjoni. Ħaġa waħda huwa l-erf tal-Alla. Li kien hemm mument meta Alla riet li l-imħabba tiegħu jaqsama mal-ħolqien tiegħu. U fil-kap tal-ħolqien ipoġġu lill-bniedem. Il-bniedem maħluq fuq ix-xbija tiegħu. Maħluq fuq l-immaġina tiegħu. Kemm sabiħa dik l-espressjoni. Raġel u mara ħalqhom. Ġbija tiegħu ħalqhom. Mhux għalhekk meta anke nitkellmu fuq iż-żwieġ nisrani, kif għadni kif għamilt ma' koppji hawnhekk li waslu għal żwieġ ftitilu propju hawnhekk fiċ-ċentru. Insistejt li ma nistgħux nidħlu għal żwieġ nisrani jekk ma nkunux nemmnu fid-dinjità ta' xulxin. Jekk ma nkunux nemmnu fid-dinjità tal-persuna li aħna differenti imma ndaqs. Dik id-dinjità li ma jtijilek ħadd għax tajjilek il-mulej Alla tiegħek, għax inti bniedem. Tista' forsi ssib minn għandu interess li joħodielek, minn għandu interess li jisraqielek.
specialment dawk li flok jibnu relations out of love, relazzjonijiet mill-imħabba, jibnu relazzjonijiet mill-kontroll. Jibnu relazzjonijiet billi jikkontrollaw li xuxin. Imma din hija importanti. U hawnhekk qed jgħidilna propju San Mark. Iva, l-iskop tal-ħolqien ma kienx biss li Alla joħloq il-bniedem. Imma kien ukoll li jasal moment li jasal il-milja ta' żmien meta Alla jibgħat il-libnu. Meta Alla jaqsam l-imħabba tiegħu mal-bniedem permezz ta' ibnu. Hekk ħabb id-dinja jgħid Ġesu lin-Nikodemu. Alla hekk ħabb id-dinja fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 3 li ta' li bat il-libnu l-waħdieni. Mhux biex jikkundanna imma biex isalva. U din hija l-bxara t-tajba. This is the good news. Dan huwa l-Evanġelju, bxara t-tajba li bil-Grekija Evangelion. Dan huwa l-Evanġelju. Il-kelma Evanġelju li kienet teżisti meta l-imperatur kien joħroġ xi digritt ta' grazzja. Ħa jagħmel il-lobiet fl-amfiteatru. Jew inkella ħajat lura xi ħaġa mit-taxxa li jkun ġabal lill-poplu. Kienet tiġi mistqarra bħala l-bxara t-tajba. Qed jgħidilna San Mark, din il-bxara t-tajba. Il-bxara t-tajba li Alla tagħna permezz ta' Ġesù ta' Nazzaret li huwa l-Kristu. Ta' Ġesù ta' Nazzaret li huwa l-Messija li kellu jiġi. Li huwa d-dixxendenza ta' David li l-poplu kien tant jistenna b'ħerqa kbira li jfittex jiġi. U għalhekk huwa żmien tajjeb għal żmien tal-avvent. Dik l-istqarrija Ġesù Kristu li ben ta' Alla, Ġesù il-Mulej li ben ta' Alla, li anka il dawk in-nies li kienu jagħmluha fil-Magħmudija meta kienu jixalu x-xema ħalli jimxu fid-dawl ta' Kristu. Il dawk in-nies kienet tiswielhom ħafna affarijiet kbar. Nafu l-komunità ta' San Mark, komunità għaddejja mill-persekuzzjoni ta' Ruma, mill-persekuzzjoni ta' Neruni. Nies li din l-istqarrija ta' fidi, Ġesù l-Mulej, Ġesù l-ħajja tiegħi, Ġesù l-Ibn Talla, kienet anke tista' tfisser il-mewt, kienet anke tista' tfisser il-martirju. U għalhekk fi żmien tal-avvent quddiem din l-istqarrija, jien bil-fors irrid nagħmel mistoqsija lil innifsi. Gorg Dalli, x'tiswielek int lilek din l-istqarrija? Fil-ħajja tiegħek, li inti nisrani, li inti nisrani, x'qed jiswielek? Biex qed nagħti xhieda jien li nisrani? X'qed nagħmel ħalli nkun xhieda? Hekk tfisser il-kelma martri, witness, xhud. Meta jarawn in-nies, apart li jgħidu dak oħxon, apart li jgħidu dak hekk, imma jgħidu dak nisrani. Jew jgħidu dak mal-Inter, dak mal-Liverpool, dak mal-Manchester, dak nazzjonalist, dak laburist, dak hekk u dak hekk, eh? Jgħidu dak nisrani. Jgħidu dak itina xhieda ta' Kristu. Meta jħares lejk kuliedek, meta tħares lejk martek, meta jħares lejk żewġek. Jgħid iva jien nara l-Kristu fil-mara tiegħi, fil-raġel tiegħi, fil-ġenituri tiegħi. Daw il-ġenituri hawnhekk, Rinaldo Marija li ħajatu anke l-Magħmudija li ddik tarbija ċkejkna tagħha. Alright, ħanħduha l-Magħmudija. Imma dak l-ewwel pass. Qed irrabbub tal-imħod li meta tikber dik it-tarbija tkun hi stess kapaċi li tagħżel il-fidi f'Ġesù Kristu. U Ġesù Kristu ikun verament id-dawl ta' ħajti. Ġesù Kristu jkun verament id-deċiżjoni tiegħi ta' kif għandi ngħix. L-mod kif inħobb ikun il-mod kif iħobbni Ġesù. Dik l-imħabba li San Pawl tant jibrilla fiha. Meta jtina il-frott tagħha dik l-imħabba li taf tistabal, li taf tħen. Dik l-imħabba li mhijiex għajjura, dik l-imħabba li mhijiex iebsa. Dik l-imħabba li kollox tagħder, kollox taħfer, kollox tissapporti. Dik l-imħabba li ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Dik l-imħabba li Kristu Ġesù li huwa isem ieħor għall-imħabba ta' Alla l-Misier. Il-mod kif jien naħfer, il-mod kif jien inħen. Qed nagħti xhieda qed jaraw fija il-Mulej Ġesù. Dik kienet ix-xhieda li kienet tembel l-ewwel Knisja.
Dal Vangelu li ħanaqraw matul din is-sena mhuwiex Vangelu bħala ktieb ta' storja. Mhuwiex Vangelu biex naraw x'għamel u x'għamel Ġesu. Dak kien sekundarju ħafna għall-Evangelista. Imma fil-Vangelu rid dejjem infittex min hu Ġesu. Min hu Ġesu? Min hu dak Ġesu li dil-komunità Nisranija li minna ħareġ dal-Vangelu kienet temmen fih u kienet tixhed għalih. U għalhekk kull Vangelu jibda dejjem bil-personaġġ ta' Ġwann il-Battista. Il-Battista li tfisser l-għammiet. L-Evangelisti kollha jaqbdu dak il-verset minn Iżajija kapitlu 40 imħallat ma' anka profezija oħra. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Għalfej ħuti jgħajjad fid-deżert. Għalfej jgħajjad fid-deżert ta' ħajti. Għalfej jgħajjad fid-deżert tad-dinja. Għalfej jgħajjad fil-faqar u fil-baħħ li kultant is-soċjetà tagħna u kultant jien stess naqa' fih. Għax kien fid-deżert meta Alla għamel l-ajta tiegħu. Għamel il-leħen tiegħu ħalli jillibera il-poplu tiegħu. Il-liberazzjoni u l-ħelsien mhux biss mill-Eġittu, imma principalment il-ħelsien tal-qalb. Il-ħelsien mill-idoli kollha li kien għamel il-poplu. Il-ħelsien mill-idolu tad-deb li ħafna drabi aħna wkoll nagħmlu fil-ħajja tagħna. Alla mhux bil-forsi rid nistaqsi f'dat-tieni ħadd tal-avvent. Dan l-leħen li Alla hija tgħajjad fid-deżert. Hemm xi idolu fil-ħajja tiegħi. Hemm xi ħaġa fil-ħajja tiegħi li qiegħda tellifni milli nara l-Qdusija u l-imħabba tal-Alla. Hemm xi ħaġa li hija t-teżor ta' ħajti li permezz tagħha qed intija l-importanza kollha u forsi l-prijoritajiet ta' ħajti, il-qies ta' ħajti mhuwiex postu. Hemm affarijiet li dal-leħel li qed jgħidli Gorg Dalli. Għandek bżonn tidritta fil-ħajja tiegħek. Għandek bżonn twitti l-modija tiegħek fil-ħajja tiegħek. X'inhi dik ix-xi ħaġa li permezz tagħha qed inħoss l-anka x-xitan qed jirbaħni mill-ewwel? Forsi s-supervja tiegħi? Forsi l-egoizmu tiegħi? Forsi l-ejra tiegħi? Forsi l-ebbusija tiegħi? Forsi l-qas tiegħi? X'inhi dik il-ħaġa li bija Alla ma jistax iwassal l-imħabba tiegħu bil-oħrajn? Anzi forsi kull fejn inkun jien, l-oħrajn flok jgħixu fil-paċi jgħixu f'ħajja itqal. X'inhi din il-ħaġa? Dal-leħel li qed jgħidilna idrittaw il-modijiet tagħkom. Dal-leħel li qed jgħidilna wittu il-ħofor tagħkom. Iwa dal-leħen li ma jrid jgħidli xejn. F'dat-tieni ħadd tal-avvent jien ħa ngħidlu grazzi mulejta tal-li qed tgħid, ma jien più bjanko non si può. Whiter the white. Dal-leħen qed jgħidu l-mulejja għalija. Ma rridx indaħħallilkom fin-nofs ħa ma tieħdux għalikom, imma jien għandi bżonn. Jien għandi bżonn imma inti farku b'tejja quddiem dak il-kurċifess u ngħidlu mulej imma jien xhieda tal-imħabba tiegħek. Imma jien qed inħobb kif ħabbejt int. Imma jien qed iwassal is-saltna tiegħek fid-dinja. Imma jien qed niftaħ qalbi biżejjed ħalli inti titwieled ġewwa fija jew jien bħal nista' betlem fully booked. Tħabbad kemm tħabbad ngħidlek m'għandix post għalik. Dik hija l-qalb tiegħi. Dik hija l-ħajja tiegħi. Ngħidlek naf li inti triq, naf li inti għandek it-toroq tiegħek, naf that you are the way and you have your ways, imma jien għandi t-toroq tiegħi wkoll. Jien għandi l-mod tiegħi wkoll. Ħallini Ġesu ħa nagħmel tiegħi. M'inti Ġesu qed jgħidli le llum Gorg Dalli jinża minn tiegħek. U xud dawl tiegħi, xud toroq tiegħi, kun bħal dawk in-nies kollha li marru għan ġwanni ħalli jistqarru d-nubietom. Intela bil-kuraġġ, intela bil-kuraġġ, tibqax tipponta subajk għall-oħrajn. Kemmu ikraħ dak il-passaġġ tal-Vangelu ta' Ġwanni kapitlu 8, meta ġabulu l-adultera u tefawa fin-nofs, fl-art, fit-trab, b'disprezz.
u b'subajhom ippuntat lejha badnija fid-dnub. U Ġesu jinżel fl-art infakkarkom biex jikteb subaħ. Ifakkanna fil-profet Iżajija. Meta qal jien stess ninżel fl-art u b'subajja nikteb id-dnubiet tal-poplu tiegħi. Mhux tab xejn kollha dabru rashom u tal-qulem. Naħseb bada jikteb id-dnubiet li Ġesu hija jara. Meta kienet jara l dawk li qed jikkundannaw. U meta qam bil-wiefqa ħarbu lehom għax jgħidu lek li ma jmux jibda jsemmi l-ismijiet. U telqu l-ġebla u kull ħadd ma li jdaru. Mara, ħadd ma kkundannak. Ħadd mulej min jaf x'biża' kellha fija. Ħadd mulej int li nżilt fit-trab, int li nżilt fil-livell tiegħi. Ma bqajċ il-fuq tikkundannani imma nżilt fil-level tiegħi ħalli s-salvani da' kull miliet. Imma nżilt fit-trab kif tifgħu fit-trab lili permezz tal-ħażen ħalli t-tellani minn hemmhekk dak huwa Ġesu. Dak huwa d-dixxiplu tal-mulej Ġesu. Dak huwa d-dixxiplu tal-mulej Ġesu li ġie fid-dinja mhux biex jikkundanna imma biex isalva. Dak huwa Ġesu. Dak huwa Ġesu Kristu li bent Alla li jien illum ikoll irid noħroġ minn hawn bl-istqarrija tal-fidi tiegħi iktar sħiħa. Mela mur mara, qas jien ma nikkundannak. U titneb xi żjed li ma jmux jiġrilek xi ħaġar, mur mara. Mur. Għax jiena ġejtaw biex iwassallek l-imħabba tal-Alla. Dak il-kontrast li nhar il-ħadd li ġejjek Alla jrid meta nerġgħu nintaqgħu. Ħa naraw is-Saduċej, ħa naraw il-Farizej li ma kellhomx qalbhom miftuħ għall-mulej. Li anzi kienu qed jippruvaw jonżbu lil-Ġwanni, imma fuq hekk nitkellmu bħallut minn tiegħem. Ejjew illum nitkellmu fuq il-qalb miftuħa, speċjalment aħna ħuti u neqafgħu. Li mhux biss ħadna l-Magħmudija tal-indiema li kien kapaċi jagħti Ġwanni. Imma ħadna l-Magħmudija tal-Ispirtu. Għax Ġesu tal-istqarrija tal-fidi mhuwiex biss Ġesu ta' Nazzaret il-Messija imbuwa wkoll li bent Alla. Ġesu ta' Nazzaret il-Kristu huwa dak li ġie biex issir fis-seħħ il-weda li jagħmel Alla fl-istorja ta' Adam u Eva. Il-bniedem li fis-supervja tiegħu rid isir Alla. Il-bniedem li kiel mill-frotta ħalli jsir Alla. U Alla qallu tibża xejn. Ħa nagħmel jien tajjeb għalik. Inti rid tissir Alla fis-supervja tiegħek, numilja ruħi jien. U jien Alla insir bniedem. X'ma nitgħallmux fil-festa tal-miliet? X'ma għandix bżonn nipprepara għalija il-festa tal-miliet meta nara qad kbir ta' umiltà biex Alla jagħmel tajjeb għas-supervja tiegħi li jien irid insir Alla li jien naħseb li għandi l-istiġra tal-erf? Alla jisir bniedem. U għax Alla sar bniedem li għamilni jiben Alla. Mela allura mhux biss maħluq biha tiegħu. Mhux biss maħluq fuq l-immaġini tiegħu. Imma dak huwa l-misteru li San Pawl jgħidilna. Il-misteru moħbis mal-ħolqien tad-dinja li jien narrafkom. Dik hija xi ħaġa li Kristu biss jista' jtina. Ħadd ieħor ma jista' jtina. Dik hija xi ħaġa li għalija aħna nemmnu f'Ġesu. Mhux fil-kitba li tana Ġesu. Il-lut jemmnu fil-ktieb li ta' Mosea. Il-Misilmin jemmnu fil-ktieb li ta' Maometto. Ġesu ma tana l-ebda ktieb. Ġesu tana lilu n-nifsu. Jien nemmen f'Ġesu. Jiena Kristjan. Jien Kristjan. Disciple of Christ. Għax Ġesu tani l-ħajja tal-Ispirtu. Ġesu tani l-ħajja ta' Iben. Ġesu għamilna u liet il-missier. Xi ħaġa li hu biss se tagħmilha. Għax hu li ben il-waħdieni tal-missier. U dak huwa l-kontrast li trid minna l-kelma tal-Alla tal-lum. Quddiem dan il-leħed jgħajjad fid-deżert. Ħa tiftaħ il-ħajja tiegħek. Ħa tiftaħ qalbek. Ħa tara x'għandek bżonn tidritta fil-ħajja tiegħek. Ħa tara x'għandek bżonn twitti fil-ħajja tiegħek. Forsi xi ħaġa li dejjem ħsibt li jien għandek raġun. Forsi xi ħaġa li dejjem konvint li għamilta tajjeb.
ġesu qed jgħidlek illum preżenta jeli. Preżenta qudiem l-imħabba tiegħi, ħana rawwa flimkien, ħalli inti kiddawl fuqha. Kemmu sabiħ li aħna nsara. Kemmu sabiħ li għandna l-fidi tagħna fi Kristu Ġesu. Kemmu sabiħ li aħna għandna l-mawmudija tal-Ispirtu li minha wiftit ieħor ħantu anke l-diċkejkna tarbija. Ħalli aħna wkoll bħala wlied ngħidu Abba Missier. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.